L-eminenza tiegħu l-Kardinal Mario Grech irċieva l-ogħla onur li jista' jagħti l-Istat Malti felq 46 sena ta' Malta Repubblika. Waqt iċ-ċeremonja li ssir kull sena fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta, it-tielet Kardinal Malti ngħata l-gratt ta' kumpan fl-ordinazzjonali tal-Mertu. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci, il-Kap tad-Dipartiment tal-Patoloġija Dr. Chris Barbara u Dr. Charles Mallija Zoppardi ingħataw il-gratt uffiċjal fl-Ordinazzjonali tal-Mertu. L-istess onur ingħata lill-Brigadier tal-Forzi Armati ta' Malta, Jeffrey Curmi, li l-kol ġew rikonoxxuti għall-ħidma tagħhom fil-ġlieda kontra l-pandemija tal-COVID-19. F'din iċ-ċeremonja ngħataw 6 midalji bħala membru fl-Ordinazzjonali tal-Mertu. Dawn huma l-Maestro Paul Abela, il-Professur Charles Briffa, is-Sur Anthony Cassar Darien, il-Professur Stephen Montfort, is-Sur James Henry Persil u l-Monsinjur Dr. Joseph Vella Gauci. Ingħataw ukoll 7 midalji għal qadi tar-Repubblika. Dawn ingħataw lill-Professur Carmelo Agius, il-Professur Emanuel Agius, is-Sinjura Rebecca Cremona, il-Professur Alan Dejdun, l-ex coach tat-Tim Nazzjonali Malti is-Sur Raymond Farrugia, is-Sur Elio Lombardi u l-grupp mużikali Awċi The Tramps. Din is-sena minħabba l-pandemija tal-COVID-19, iċ-ċeremonja saret mod differenti u skont il-miżuri tal-awtoritajiet tas-saħħa.